Tul dawn l-għaxar ġimgħat li ġejjin sa' Settembru 36 tifel u tifla għawċin li għandhom abiltajiet differenti se jkunu qed jibbenefikaw minn kors b'investiment ta' kważi 100,000 euro. Dan l-investiment se jkun konfinanzjat mill-Ministeru għall-Inklużjoni, il-Volontarjat u d-Drittijiet tal-Konsumatur permezz ta' Aġenzija Support u l-Ministeru għall-Għawdex u biffirmar ta' ftehim mal-għaqda volontarja għawċija Voice for Inclusion. L-età tat-tfal tvarja minn 3 snin sa' 16-il sena. Dawn it-tfal se jkollhom programm personalizzat sabiex jtejbu l-abiltajiet tagħhom u jkollhom aktar opportunitajiet ta' inklużjoni fil-komunità. Kull parteċipant fil-kors jkollu LSC fuq bażi individwali u speċjalizzati li jaraw il-progress ta' kull student u li kulħadd ikun inkluż fl-attivitajiet preparati. Il-kap eżekuttiv ta' Aġenzija Support Oliver Scicluna għal il-kollaborazzjonijiet ta' dan it-tip ikomplu jsaħħu l-varjetà ta' servizzi u inizjattivi disponibbli għal persuni b'diżabilità u joffru possibiltajiet fejn jaraw li hemm nuqqas. Il-kunċett li fis-sajf ikomplu għaddejjin u jimirħu tfal u jitalmu ċertu skills huwa importanti u speċjalment fejn jitlu tfal b'diżabilità. Għalhekk hija importanti li aħna bħala aġenzija inkomplu naħdmu jitfit ma' laqdiet biex fejn ma nilħqux aħna ikunu jistgħu wkoll jgħinu bil-limiti tagħhom u bil-riżorsi tagħhom il-laqdiet volontari. Preżenti kien hemm il-Ministru Giulia Farrugia Portelli fejn qalet li l-impenn tal-Gvern fis-settur tad-diżabilità huwa wieħed ċar u xhieda ta' dan hija l-ħidma konġunta li waslet għal f'dan il-ftehim. Minnaħa tiegħu il-Ministru Clint Camilleri qal li permezz ta' dan il-ftehim ser jassigura li matul ix-xhur tas-sajf dawn it-tfal ikollhom l-opportunità jintegraw u jħossuhom aktar inklużi fis-soċjetà tagħna. Din se tkun it-tielet sena li se jkun organizzat dan il-kors għal matul ix-xhur tas-sajf.